Jintifel Laburist iridu jagħmlu ħsara lill-partit. Kien dan il-kliem li uża Keith Schembri meta kiteb messaġġ fuq is-social media fejn ħabbar illi hu dalwaqt qed jistenna li jiġi mixli fil-qorti brabta mal-inkjesta li kien talab l-eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil allegat tixħim li fih kien imdaħħal ukoll l-eks-direttur maniġerjali ta' Progress Press Adrian Hillman. Simon Busuttil kien allega li Schembri uża kumpanija f'Ġibilta jisimha Malmos, kontijiet oħra fl-Iżvizzera u f'Ġibilta u anke kontijiet fil-Bank Pilatus biex għadda flus lil Hillman. Qalb sewda ngħid li dawn l-akkużi għandhom warahom id moħbija li trid tagħmel ħsara lill-Partit Laburista u lill-Gvern, jikteb Keith Schembri. I'm not scared at all. L-ex-Chief of Staff ta' Muscat jinsisti illi lilu ilhom żmien jippruvaw iħamġuh filwaqt li attakka lill-esperta li tqabdet mill-qorti biex tassisti f'din l-inkjesta. Keith Schembri jikkonferma illi hu ra il-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta filwaqt illi jakkumpanja dan il-post tiegħu fuq il-Facebook kien hemm ritratt ta' wieħed mill-aħħar mass meetings tal-Partit Laburista. Fil-bidu ta' dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista kien talab il-pubblikazzjoni immedjata u sħiħa ta' din l-inkjesta dwar Schembri u Hillman. L-allegazzjonijiet iduru ma' 650,000 euro li allegatament għaddew bejn Schembri u l-eks-direttur maniġerjali tat-Times. Intant fil-messaġġ tiegħu Keith Schembri qal ukoll illi l-maġistrat talbet biex jittieħdu passi kriminali kontra t-tmexxija tat-Times għax skontu iffrodaw lil Malta Enterprise.